L-20 sena tal-kiriex, minn april fuq 1. L-erba fil-ħodu komplittin mal kawza dwar l-isptarijiet miftuħa mill kap nazjonalista Bernard Grek u l-predeċessur tiju Adrian Delia kontra l-avukat tal-istat Dr. Kristoller. Ekki kif is seduta tal-erba xiet l-istess Dr. Soler, ġi spiegat li l-funzjonijiet tal-istess avukat tal-istat u ma strettament igwidati mill liġi u xejn aktar. U d-dim mistoqsijiet animati mill-avukat tal-oppozizjoni Edward De Bono, tant li l-imħallef Tonja Bela kellu jintervjeni għal darba darbtej, Dr. Chris Soler sosna l-leġizlatur kiteb mod partikolari fejn l-avukat tal-istat u marbut li għagġi għal li l indipendenza Kostituzzjonali tiju toħroċ minn dan il-punt. Meta mistoqsid dwar l-indipendenza ta' dan l-uffiċċju, Dr. Soler tenna u kolli u avukat tal-gvern u għandu funzjoni supplementari bħala konsulent legali lill organi l-oħrajn tal-Istat bħal President, l-Speaker u l-Parlament, dan fil-waqt li u konsulent legali fil interess publiku. Dr. Soles spiegaw koll li liġi te b-mot esplicitu direzzjoni ċara li fuq kustjoni ta' kontratti u għandu jiftaħ kawza ċivili. Għan li mħallef ċanfar l-Edward De Bono li uża klimmu ċidoni fil-kontro fil fatri ġawidbu fuq itriq tal-mistoqsijiet tiegħu. De Bono staqsax tal-istat wara sentenza tal-ewel qorti fil-kas tal-konċessjoni tal fil tal tal l-istarijiet u għawn sol erwieġeb kif il-passi uħodu minn gvern u fil-fatta ċenna l-passi li t b'mod mod immedjat f'dan il-rigward mill-amministrazzjoni. Dan fost uħrajn bit-talba li jonqos izmin għall-appell u li jinvoka kontrol stepin fil-istarijiet in kwistjoni. Da bonus taqsaw kolla li xittieħdet il-deċizjoni li jmorru farbitraċ Internazzjonali u għawn l-avukat tal-istat uħieġbu li fil-liġi Internazzjonali em dottrina ta' separabilità fil-kontratti spiega li l-liġi maltija dwar l-arbitraċ toħodna għal din l-istess dottrina. Dr. Soler spiega u kol kif gvern għamel il-kawza tijaw kontra Stewart fil-wakt li jub bħala l-avukat tal-istat ippatroċenja l-kawza. l Tonja Tony Abela ġorna s-seduta l-5 april fid-9.90 fil-ħodu. Għal din s-seduta tendaw koll il-Prim-Ministru Robert Abela fil imkien mal-Ministru għal ġustizzja Jonathan Attart.